Il-Ministeru għall-Ambjent ħabbar li bejn l-24 u 26 ta' April tas-sena d-dieħla se tittella l-ewwel fiera agrikola nazzjonali li ġiet imwiegħda fil-baġit għas-sena d-dieħla. Il-fiera bl-isem AgriFair 2020 se tittella fiċ-ċentru tal-konvenzjonijiet u l-firi l-MFCC f'Taqali u se tkun qed tiġbor taħt saqaf wieħed daw kollha involuti fis-settur agrikolu sabiex jesponu il-prodott lokali. Bit-tema Farm to Fork, raħħala, bdiewa, sajjeda u produtturi ser ikunu qed jarfu l-pubbliku bil-proċessi kollha li permezz tagħhom il-prodotti agrikoli Maltin jaslu fuq il-mejda tal-ikel tal-familji Maltin u Għawċin. Sissu wastmat li madwar 82 eżebitur ser jieħdu sehem f'din il-fiera li ser ssir b'nefqa ta' 650 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet li matul nataw id-dettalji tal-fiera, Brian Vella mill-Koperattiva Produtturi tal-Ħalib u Manuel Bartolo mill-Koperattiva għall proċessar ta' Tadam qalu li din il-fiera se sservi biex tkompli tixpruna l-bejħ tal-prodott lokali Malti. Naħseb hija pjattaforma li ħatati opportunità lil produtturi, lis setturi wkoll li għandna f'pajjiżna fosthom kif qed nitkellmu aħna fil-produttur tal-ħalib biex jesponu l-prodotti li huwa għandhom u fuq il-kunċett tal-from stable to table. Ġifieri xi ħaġa pożittiva immens li għandhom din l-opportunità. Bħala bieħ dejjem huwa inkoraġġanti ħafna, il-poplu qed ifittxu ħafna. Dejjem aħna nippruvaw li bis-saħħa tiegħek nżidu liħal bidwi u iktar promovu l-prodott. Is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja u s-Sajd Clint Camilleri stqar li dan l-avveniment ser ikun ferm differenti minn dak tal-imnarja fil-buskett li jkopri l-element tradizzjonali tal-prodott Malti. U għażiet jgħid kif permezz ta' din il-fiera, il-produtturi lokali ser ikollhom l-opportunità li jesponu l-prodotti tagħhom ma' produtturi internazzjonali li wkoll mistennija jattendu għalih. Tista' tkun a stepping stone sabiex produtturi lokali wkoll jittappjaw swieq ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.